Quddiem il-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi, l-eks Ministru Laburista Clayton Bartolo nfexx f'attakki partiġani kontra il-Partit Nazzjonalista filwaqt li baqa' jiddefendi lill-Kummissarju Johan Grech. L-erba' wara nofsinhar fil-PAC saru numru ta' mistoqsijiet lill-eks Ministru Laburista dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali illi ma setax isib ġustifikazzjoni għal ċertu infiq eżorbitanti tal-Kummissjoni tal-Films. Bi Clayton Bartolo jevita għal kollox milli jikkundanna l-infiq tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech fejn meta mistoqsi jekk jaqbilx mal-ħlas tal-120,000 euro lil David Walliams għal serata waħda huwa qabbel din in-nefqa ma' ħlas lil professur mediku. Fi kliem sempliċi għal Clayton Bartolo, il-flus illi tajna lil David Walliams kienu qishom flus illi pazjent ħallas lit-tabib tiegħu. Kemm il-preżentazzjoni kellha l-120,000? Kemm il-darba ġi? Għal 120,000 biex preżenta David Williams. F'dik id-darba qed Darba, orrek. Mela qata darba 120,000. Inti tara nefqa tajba di. Inti ġustifikata. Inti meta tmur għand il-professur u tħallsu 100 euro ta' 10 minuti. Mort għandek il-professor x'għandek fiduċja fil ħajtik riżultati tajbin. Fuq saħħa. Fuq saħħa. Issa dik hija s-saħħa. Hawnhekk qed nitkellmu fuq industrija oħra. Waqt il-PAC l-eks Ministru responsabbli mit-Turiżmu mill-Kummissjoni tal-Films stqar li huwa impossibbli li jkun jaf dak kollu li għaddej. Dan fil-waqt li meta mistoqsi dwar liema film Malti ħa tax rebate u l-ewwel ma kienx kapaċi jsemmi wieħed. L-ewwel semmejt films Malti li nagħtaw cash rebate. Tista' semmilna wħud? Jekk min issejjer żball, kien hemm film li kienu applikaw imma naf li kellhom xi issues. Imbagħad wara sija semma film wieħed. Fl-istess seduta tal-PAC l-eks Ministru wera li ma kienx lest li jipprovdi l-lista ta' konsulenti illi kellu. Bil-membri tal-Gvern Laburista jimblokkaw lill-Oppożizzjoni permezz ta' vot. Waqqafni milli nistaqsi min huma l-konsulenti tal-Ministru. Lura f'Jannar l-Awditur Ġenerali kien sab illi mhux ċar jekk in-nefqa eżorbitanti tal-Malta Film Week u l-Film Awards kienux ġustifikata. Minkejja dan l-eks Ministru Clayton Bartolo baqa' joħroġ u għal Johan Grech filwaqt li farfar fuq il-ħaddiema tiegħu għaliex skont hu il-Ministru ma jkunx marraf b'dak kollu illi jkun għaddej.